Il-wirt kulturali ħafna drabi nassoċjawh mal-mużewijiet u siti arkeoloġiċi, iżda Malta hija monija b'patrimonju ħafna aktar wiesa minn hekk. Pajjiżna huwa miżgħud b'għad kbir ta' knejjes u katedrali mill-isbaħ magħmra b'diversi orgnijiet. L-eqdem wieħed jinsab fl-oratorju tal-Katedral ta' San Ġwan li nġib Malta fl-1579. Għar-raba' sena konsekuttiva l-organi se jkun il-protagonist waqt il-Festival Internazzjonali li se jsir bis-sem ta' organisti, mużiċisti u kantanti klassiċi ta' fama bejn il-21 ta' Novembru u s-7 ta' Diċembru. Il-baritonu Joseph Lija qal li l-festival huwa mifrux f'18 il-post differenti, 14 f'Malta u 4 f'Għawdex. Dejjem qegħdin inkabru, ġifieri din is-sena għandna 18 il-kunċert madwar Malta u Għawdex, speċifikament hemm 4 Għawdex u l-oħrajn 14 il-kunċerti ieħor Malta, fosthom 6 ġewwa l-Belt Valletta, u mbagħad oħrajn imxerdin il-Balluta, il-Mosta, Ħalbalzan, Birkirkara. Huwa qal li f'dawn il-kunċerti se jintwera l-film Nosferatu li nħadem fis-sena 1922. Qal li l-organista ċelebri Ingliż Wayne Marshall se jimprovizza l-mużika tiegħu dak il-ħin stess. Huwa qal li mużiċisti internazzjonali li għandhom esperjenza wiesa se jeħdu sehem f'dawn il-kunċerti. Il-mużiċisti ġejjin mill-Italja, ir-Russja, l-Estonja u Hong Kong. Il-baritonu Joseph Lija qal li f'dawn il-kunċerti l-organi se jindaq ma' strumenti oħra biex jintuża fil-kapaċitajiet kollha tiegħu. Kemm dak bħala strument solist, fejn ħan nisimgħu affarijiet solisti minn fuq l-organi, ġifieri jkun qed idoq waħdu, u wkoll qed jakkumpanja xi strumenti bħal għandna l-flut. Ħankun qed inkanta jiena wkoll nhar 5 ta' Diċembru. Qed jakkumpanja film, ġifieri biex joħloq dik l-atmosfera ħanejdu hekk mal-viżwal tal-film. Il-qofol tal-kunċert jintlaħaq fis-7 ta' Diċembru f'kunċert bl-orkestra fejn se jindaqqu biċċiet ta' mużika mis-Sinfonija ta' Mozart.